Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Merħba, illum jiena Dun Alfred Vella niċċelebra magħkom dan l-sagrifiċċju tal-Ewkaristija. Jiena kont f'diversi parroċċi, Rabat, Ħalluqa, Iż-Żejtun, għamilt żmien ukoll nejn u mmexxi dar l-emigrant ma' refuġjati. Illum jiena kap uffiċċju żwiġijiet hawn fil-Kurja. Itolbu għalina ħalli l-mulej jibqa' jużana bħala strumenti tal-imħabba tiegħu ħammexxu dejjem fid-dawl tal-ħniena tiegħu. Il-kelma tal-Alla llum ukoll tħeġġiġna biex naraw u ngħixu il-kmandament il-kbir, il-kmandament tal-imħabba. B'dawn il-ħsibijiet jew narfu ħtijietna ħaniċċelebraw il-misteri qaddisa. Aħfrilna mulej tas-supervja tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrilna Ġesu ta' kemm kapaċi nitkaxkru mal-kurrent minkejja l-grazzja tiegħek. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna mulej ta' kemm ma nirrispettawx biżżejjed il-xulxin bil-kliem u bl-emil. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wettna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġiet fuqi id il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u qeditni f'nofs il-wied. Dan kien miżawd bl-Adam. Huwa għaddini dawra mejt magħhom u kien hemm kotra kbira imxerda mal-wied u kienu kollha nexfin qoxqox. U l-mulej qalli: "O bniedem, jista' dan il-Adam jerġa' jieħu l-ħajja?" Jien weġibt: "Sidi mulej, dan inti tafu." U qalli: "Ħabbar lil dal-Adam u għajdlu: O Adam niexef, isma' l-kelma tal-mulej." Hekk qal Sidi l-mulej: "Ara, jien se nġib fik ir-ruħ, inti terġa' tgħix, u nqiegħed fik in-nervi, u ntellalek il-laħam, u niksik bil-ġilda, u nqiegħed fik ir-ruħ. U inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena l-mulej." Imbagħad ħabbart kif ordnali, u jiena nħabbar instema' ħoss, u ara l-Adam tqanqal u kollha bdew resqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist u ara ġew fihom in-nervi, telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli: "Ħabbar lir-ruħ, ħabbar, o bniedem, u għajt lir-ruħ." Hekk qal Sidi l-mulej: "Ejja ruħ mill-erba' tirjieħ tad-dinja, onfoħ fuq dawn il-mejtin, ħajerġgħu jieħdu l-ħajja." Jien ħabbart kif ordnali
u bir-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq riġlejhom eżerċitu kbir fuq l-kbir. U qalli, o bniedem, dan l-għadam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara, huma jgħidu nixef għadamna, it-tama tagħna għajbet, inqridna għal kollox. Għalhekk ħabbrilhom wajdilhom, hekk qal Sidi l-Mulej, ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, ja poplu tiegħi, u nġikom lura fart Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej, meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena inqiegħed ruħ fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqiegħdkom fartkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel. Oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħar lill-Alla. Roddu ħar lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu flimkien. Roddu ħar lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajajdu hekk il-mifdijin tal-Mulej, dawk li jufdihom mill-ħakma tal-għadu, ġabarhom minn ħafna artijiet, mill-vant u l-punent, mit-tramuntana u nofsinhar. Flimkien, roddu ħar lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Kienu jiġġerrew fid-deżert u jterqu fix-xari, belt fejn jagħmru ma sabux, bil-għatx u bil-ġuħ, saħħithom bdiet tħallihom. Flimkien, roddu ħar lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għajtu lill-Mulej fl-hemm tagħhom u mid-dwejjaq tagħhom ħelishom u qabadhom it-triq it-tajba biex imorru f'belt fejn jagħmru. Flimkien, roddu ħar lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajroddu ħar lill-Mulej għal tjubitu, għal ġubijiet tiegħu mal-bnedmin, għal xu ixebba lil minu bil-għaġġ u jimla bil-ġid lil minu bil-ġuħ. Flimkien, roddu ħar lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Mulej, għallimni l-modijiet tiegħek, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien il-Fariżej meta semgħu kif Ġesu lis-Saduċej kien saddilhom ħalqhom, inġabru madwaru u wieħed minnhom għaref fil-liġi għamillu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mallem, liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi? Qallu Ġesu, ħobb il-Mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu, ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-bniedem jinsa. Aħna kultant nilabwa tal-boloħ. U l-proverbju Malti jgħidlek il-laba tal-iblaħ ma tħallas dbana. U donni nistħajjel li anke dan l-aref tal-liġi dolodu fil-Vanġelu skont San Mattew rid jilaba tal-iblaħ. Tgħid ma kienx jaf li mu l-kmandament il-kbir. Ma kienx tassew jifhem xi ġifieri tħobb l-Alla
fuq kollox u fuq kulħadd u tħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek? Ma kif jgħidilna l-Evanġelista San Mattew, dan rid iġarbu għax minn għalih li Ġesu sa jgħidlu xi preċett li kien hemm fil-liġi l-Udija, dak il-kbir, dak kien l-akbar. Imma l-kmandament tal-imħabba jisboq kull preċett u liġi oħra. Għaliex il-kmandament li aħna irridu ngħixu kuljum, irridu ngħixu tassew. San George Preka, il-qaddis tagħna Malti, jallimna fil-mument tal-prova kollox u kemmu veru. Fil-mument tal-prova tifhem xi ġifieri tħobb. Għax inti tista' tgħid li tħobb kemm trid, jien naħseb m'hawnx kelma li hija l-aktar użata imma fl-istess ħin abbużata daqs il-kelma imħabba. Imma fil-mument tal-prova kollox, jekk jiġik saqsejn kuntlarju, jekk forsi xi ħadd lilek imerik, jew forsi xi ħadd lilek għamillek xi azzjoni, kemm tħobbu tassew, kemm tibqa' tħobb tassew. Jew mbagħad għandna dik il-frażi oħra, naħfer iva ninsa le, ma meta m'intix tinsa, m'intix tħobb biżżejjed, għad għandek kundizzjonijiet fl-imħabba tiegħek. Fl-ewwel lezzjoni llum minn Eżekjel f'dik id-dera ta' dak l-Adam niexef li mbagħad jieħu l-ħajja, aħna rridu naraw lilna nfusna kemm inkunu nixfin tassew għaliex ngħidu ħaġa u nagħmlu oħra. Ngħidu li nħobbu imma mhux dejjem inħobbu. U allura dejjem biex aħna ngħixu rridu naraw li n-nifs tal-ħajja li ġej minn Alla jibqa' fina, ħalli aħna nibqgħu tassew ħajjin nistgħu inħobbu il-xulxin. Inkella jiġrilna bħal dak l-Adam li jinxef jispiċċa. Jew inkella ikollu l-kisja ta' barra għaliex dak l-Adam beda jersaq ma' xulxin ħal laħam, ħal ġilda, imma kien għadu maħax il-ħajja. Imma hekk għal Sidi l-Mulej jiena nonfoħ fuq dan l-Adam. U hemmhekk dak l-Adam ħa il-ħajja. Alla l-imbirek lilna jatina il-ħajja jonfoħ fuqna biex nibqgħu ngħixu dan il-kmandament il-kbir. Ħobb l-Alla fuq kollox u fuq kulħadd u ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Ejjew issa flimkien inresqu t-talb u x-xewqa tagħna quddiem Alla l-imbirek u nitolbu għall-Knisja biex verament tkun strument li twassal lilna l-koll ħalli ngħixu dan il-kmandament il-kbir tal-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus li il-kurrent tal-ħajja faċli idalmilhom moħħhom u qalbhom u allura ma jarawx il-bniedem fid-dinjità kollha tiegħu imma jużaw il-bnedmin għal poter u l-bqija. U allura nitolbu għalihom biex il-Mulej jagħtihom il-qawwa tal-imħabba tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal kull min huwa mġarrab fil-ħajja għaddej mid-diffikultajiet biex il-Mulej jagħtih is-saħħa l-qawwa l-għajnuna u jaraf kulħadd li l-Mulej huwa mħabba preżenti f'ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu għalina l-koll biex aħna nkunu nies li niġġeddu kuljum bil-qawwa u l-imħabba talla biex ngħixu il-kmandament tal-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Niftakru wkoll fl-eżis tagħna mejtin biex il-Mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin npoġġu quddiemek kollna ħrara u fiduċja fik. Nemmnu li inti ġġeddidna
ma tħalliniex bħal dak l-Adam niexef, imma tina r-ruħ u l-ħajja biex nejxu l-kmandament tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna noffrulek mill-frott li tajtna, int tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. F'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u ntennulek mulej Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ li dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministru u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Bejati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla, Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna il-mulej Ġesu ħanejxu tassew il-kmandament tal-imħabba. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina u daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatija sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf talla, neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu biet tad-dinja, ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi
Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tiba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu. U li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-tana ħlesejna u qafmana. Glorja għall-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik ismat tal-tana, dak li twilet għalina rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum il-ġimgħa naħsbu nikkontemplaw fil-misteri ta' tbatija. L-ewwel misteru meta Sidina Ġesu Kristu kien fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Issirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna d-nobitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina, rriti kull ben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm ifflaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekun li trid int kif fis-semek fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina rriti kull ben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma taltana dak li twilet għalina, rrit ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib minn għand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi sal-tnatek, jekun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dlubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina u la daħalniex fi tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek,
Imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missieru li ben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rriti kulli benti jek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tana Ġesu Kristu kien imsallab fuq is-salib u miet għalina fuq il-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-sema da fl-art. Ħobsa ta' kull-jum matina l-lum, maħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħanix fit tiġrib izdaħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missieru li ben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina riti kulli benti jek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik, li l-ek najtu għalli xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfku f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja melħ, afukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn, tijek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata, jekulli tritint kif fis-sema ekkan fl-art. Ħobsa ta' kull-jum għatina l-lum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit tiġrib izdaħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Gloria al-Missieru li ben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Niftakru fl-erwieħ eżistana,
Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dar ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dar ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dar ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull dieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġi. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu dħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraġnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe,
itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-għalina. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.